L-għaqdiet sportivi reġistrati ma' Sport Malta se jibdew jiġu eżentati mill-ħlasijiet u l-miżati kollha tal-Awtorità tal-Ippjanar meta jiġu biex jagħmlu xi żvilupp infrastrutturali. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Padiljun ta' Taqali, il-Ministru għall-Isport Clifton Grima u l-Ministru għall-Ippjanar Aron Farrugia saħħu li din hija wegħda elettorali oħra tal-Gvern Laburista li issa ġiet imwettqa. Permezz ta' din l-inizjattiva ser jiġu frankati il-fuq minn 4 euro għal kull metru kwadru tal-iżvilupp. Il-Ministru Aron Farrugia qal li minflok l-għaqdiet sportivi jistgħu jinvestu iktar fl-atleti bl-eluf ta' euro li se jiffrankaw. Kull għaqda sportiv, association, federation jew club minni u ġejja minn fejn ġejja tiġi eżentata mid-development planning fee il-planning authority titlob il kull min jagħmel xi tip ta' żvilupp. Dak nagħmluh biex dawk il-flus imorru f'investiment għat-tfal tagħna biex inkomplu ntejbu il-logħba tkun xi tkun basta hija waħda Maltija. U aħna tinħarsu qudiem allura biex inkomplu ngħinu il dawn l-associations, federations u clubs anke permezz tad-Development Planning Fund tal-Planning Authority li permezz tagħha qed nagħmlu diversi proġetti li huma ta' fejda għall-logħba sportiva. Il-Ministru Clifton Grima spjega kif il-weddit elettorali kollha marbuta ma' Sport Malta issa ġew imwettqa kollha. Li din nagħtu aktar inċentiv lill-settur volontarju anke lis-settur privat sabiex ikompli jinvesti fil-faċilitajiet sportivi tal-pajjiż, faċilitajiet sportivi li fl-aħħar tal-ġurnata jitgawdu propju minn numru ta' atleti, minn numru ta' sportivi u fuq kollox mit-tfal tagħna. Allura dan huwa kruċjali f'dak li huwa l-iżvilupp sieħ tal-istudenti tagħna, tat-tfal tagħna, fl-iżvilupp sieħ tat-tfal tagħna biex ikunu jistgħu propju jieħdu dak kollu neċessarju sabiex ikollna settur sportiv li verament jixraq għal uliedna. Iż-żewġ kapijiet eżekuttivi dak ta' Sport Malta u tal-Awtorità tal-Ippjanar urew is-sodisfazzjon għal din l-inizjattiva.